Il-ġurnali Ewropej kollha bl-istess headlines li skandlu li fehem implikat Daniel Attard ġibet l-attenzjoni tas-siti tal-aħbarijiet internazzjonali deskritt bħala każ serju ta' allegat tixħim mill-kumpanija Ċiniża Huawei. Iżda fi kliem Roberta Bela dan kien biss episodju żgħir. Semma għaliex kien hemm dal-episodju illi mar jara logħba illi kienet l-attendenza tiegħu f'kaxxa f'box illi hija mikrija lil Huawei, ġifieri qed nitkellmu fuq episodju illi meta wieħed jara xi jfisser huwa wieħed mhux biss de minimis fil-fema tiegħi, imma ultra de minimis, jiġifieri ta' portata żgħira u ċkejkna ħafna. L-istorja kollha faqqet fil-bidu tal-ġimgħa wara li l-Pulizija Belġjana talbu li titneħħa l-immunità parlamentari ta' Daniel Attard u minkejja dan il-Prim Ministru f'kummenti li tal-ġurnalisti baqa' joħroġ u għalih. Jiena għandi fiduċja sħiħa fl-integrità ta' Daniel. U meta kien pressat minn Net News ħarab għal kollox milli jwieġeb. Int tagħmilha kieku li smur fi private box tara logħba futbol ma' kumpanija, mara ma tiċċekkja x'niet il-kumpanija. Nirreferik għar-risposti li tajt lill-kollega tiegħek. Hija differenti nistaqsik, inti kont tagħmilha. Hija l-istess. Kont tagħmilha. Hija l-istess domanda mpoġġija b'mod differenti u għalija nagħtik l-istess risposta. Kont tagħmilha. Ma tinkwitakx li għandek MP laburista li mar jiltaqa' ma' kumpanija. Qed nagħtik l-istess risposta minn qalek li mar jiltaqa' ma' kumpanija. Diġà iċ-ċirkostanzi. Wara l-logħba futbol kellu laqgħa privata ma' din il-kumpanija. Diġà iċ-ċirkostanzi ġew spjegati. L-MP laburista nnifsu konferma li mar jara logħba futbol tal-Europa League fi private box ta' din il-kumpanija. Waqt il-partita kienu semmewlu s-suġġett Huawei u wara aċċetta li jiltaqa' magħhom. Bl-investigaturi jorbtu dan il-każ ma' potenzjal ta' tixħim fuq l-istituzzjonijiet Ewropej. Fil-fatt l-iskandlu ta' korruzzjoni tal-Huawei jinvolvi allegat tixħim ta' assistenti u s-sank MPs fil-Parlament Ewropew permezz ta' rigali li jinkludu vjaġġi u stediniet regolari għal lob tal-futbol biex minnaħa tagħhom dawn jinfluwenzaw deċiżjonijiet politiċi li jaġġevolaw interessi kummerċjali fuq livell Ewropew. L-iskandlu involvi wkoll ħasil ta' flus. Fl-istqarrija tiegħu Daniel Attard fl-ebda ħin ma kien trasparenti u ma ta' dettalji dwar dak li ntqal f'din il-laqgħa li kellu mal-Huawei. U wara li saru magħrufa dawn il-fatti, il-Partit Laburista ħareġ jiddefendi lil Daniel Attard. Mhux hekk biss, spiċċa jgħid li l-investigazzjoni tal-Pulizija Belġjana hija ntiża biex tkisser politikament lill-MP Laburista. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu semma kif l-MP Laburista Daniel Attard diġà qed jipprova iwaħħal fl-assistent tiegħu propju biex jaħrab minn dawn l-akkużi.